Insemmilkom eżistijaj fil-riflessjoni tagħna llum f'dal programm Muru sow il-Knisja tiegħi ma jistax ikun illi ma naqafx nirrifletti ftit dwar dak illi bħalissa l-Knisja aħna Knisja Kattolika qegħdin ngħixu bir-rigal kbir lil Mulej Ġesu tagħna fil-Papa Franġisku. Propju fil-kuntest ta' daw is-serje ta' katekeżijiet li tal-aħħar kont qed nagħti Franġisku li jirċievi s-sejħa mis-salib ta' San Damjan kif spjegajt fl-ewwel żewġ katekeżijiet Muru sow il-Knisja tiegħi. Naraw illi propju l-Mulej tagħna Papa li qed jimxi fuq il-passi ta' San Franġisk t'Assisi, Papa Ġiżwita, b'formazzjoni Ġiżwita ma b'qalb ħafna Franġiskana. Importanti eżistijaj naqraw li jitgħalla fil-persuna ta' dal-Papa illi tagħna. U allura xtaqt li naqbad ftit elementi minn dal-aħħar ftit jiem kemm ilu Papa u inħallu il-Mulej Ġesu verament jiftħilna għajnejna b'dak li qiegħed jagħtina. Ħanaqbad elementi l-emmulaw u ħanamlu snaġik sow puzzle minn dak li qegħdin naraw f'dan il-bniedem ta' Alla. L-ewwel ħaġa li tispikka b'mod trement fil-ħajja ta' dan il-bniedem ta' Papa Franġisku bla dubju ta' xejn l-umiltà. L-umiltà tidher li kienet u se tkun il-forza ta' dan il-Papa. L-umiltà li mhijiex xew, l-umiltà li ġejja mill-għarfien profond tal-bniedem illi huwa midneb u li għandu bżonn kontinwament il-grazzja t'Alla. U allura narawha din l-umiltà tispikka fil-fatt li huwa bniedem ta' talb. Min jafu mill-qrib jgħid illi kemm ilu kardinal insista miegħu innifsu li tal-inqas apparti l-liturġija rid ikollu satej talb kuljum fil-ħajja privata personali tiegħu. Jiġifieri il-ħajja tat-talb hija l-ewwel indikazzjoni b'mod ċar ta' bniedem li jkun verament umli. U din rajnija propju il-mument illi ħareġ fl-elezzjoni tiegħu bħala Papa. Jina nkun sinċir ma'kom, il-moment meta ħareġ u dik il-folla u rajtu baqa' wieqaf, qed madam minn fejn inqala. Meta matul il-lejl fittixt ħafna dwaru, qed dan inqala mill-qalb ta' Alla. Forsi aħna konna mdorrijin li dal-aħħar papiet li kif joħarġu minn hemmhekk xejru jdejhom selmu lil kotra, etc. Papa Franġisku ma jagħmel xejn minn dan, imma jmur mill-ewwel għall-ħajja tat-talb. Jiġifieri jitlob għal Papa Benedittu 16 u rajna ġest li qatt ma rajnieh fl-istorja tal-Knisja illi jitlob il-komunità biex titlob fuqu, titlob għalih u jbaxxi rasu quddiem il-poplu t'Alla biex jirċievi l-barka mingħand il-poplu t'Alla qabel ma hu ibierek il-poplu t'Alla. L-umiltà li tesprimi nafisha fil-bżonn tat-talb. U għal-tielet darba talab biex jitolbu għal xulxin u għall-poplu l-poplu għalih. U dina mhijiex sempliċiment ġest hekk biex nitolbu imma toħroġ mill-profondità ta' persuna li tifhem li għandha bżonn lil Ġesu il-qawwa tiegħu għax mingħajr it-talb wieħed ma jista' jagħmel xejn. F'dan il-Papa eżisti l-ispirtu ta' talb kien ħafna qawwi fil-persuna ta' San Franġisk t'Assisi li nafu li kien qatta ħafna miż-żmien ta' matul is-sena iddedikat għat-talb. Mhux tant għall-ħidma imma biex jitlob. Għal min u ħaddiem fis-saltna t'Alla jaf li t-talb mhuwiex appendix għal ħajja tal-appostolat, imma li titlob fih innifsu għandu qawwa apostolika. Li titlob fih innifsu għandu l-qawwa tremenda. It-talb huwa s-sigriet ta' min jaħdem ħafna fis-saltna t'Alla. Nistgħu ngħidu kien is-sigriet tal-ħajja ta' Ġesu li kien nanti prietka fejja il-morda jkeċċixjaten, però kien nafu li kien qattaljili u momenti sħaħ miġbur fit-talb. U allura din hija realtà li jekk f'dan il-Papa tidher li se tispikka. Din l-umiltà u t-talb nistgħu naqduhom anke ma' dimensjoni Marjana. Il-fatt anke l-ewwel ħaġa li għamel l-għada li sar Papa fil-għodu kmieni ma' 8 telaq ġewwa sal-Bażilika tal-Madonna Prinċipali ġewwa Ruma, Santa Marija Maggiore, fejn hemmhekk talab quddiem ġbija għall-qalb ħafna għall-poplu ta' Ruma
U ma marx għamil vista u tela hekk 5 minuti, ġifieri waqaf nofsija sħiħa f'mument ta' talb fiskiet fi riġlejn Marija biex ipoġġi anke l-pontifikat tiegħu taħt il-ħarsin tal-Madonna. Ġifieri nistgħu hekk naraw li anke l-Madonna x-xebba sik tal-iżżomm kollox f'qalba, il-xebba interjuri, x-xebba tat-talb, naraw li dal-Papa jibda l-ministeru tagħha taħt il-ħarsin tagħha. Ekk għana San Franġisk li l-Madonna jidilla li hija x-xebba li saret knisja. Ix-xebba li saret knisja, x-xebba li ssir komunità għaliex mill-Ispirtu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu minna jitweled Ġesu li jġibna moqdin ħaġa waħda miegħu. Għalhekk Marija ssir xebba, ix-xebba li saret knisja. U naraw d-dimensjoni Marjana anka fi ħdan il-Knisja. Kif il-Madonna, kif kien qal il-Papa Emeritus Benedettu XVI, il-Madonna posta huwa fil-Knisja u mhux barra mill-Knisja. Aspetti ieħor sabiħ eżisti li rajna dan il-Papa li joħroġ mill-umiltà, l-umiltà mhux biss l-attitudni tal-qalb, però il-ħajja sempliċi illi dan il-bniedem għex u jidher illi ħajġiba fil-pontifikat l-istil ta' ħajja sempliċi. Jekk nieħdu meta kien għadu kardinal ġewwa l-Arġentina, Buenos Aires, waħda mill-ikbar dioċesi, nafu li bħala kardinal għex ħafna differenti minn kardinali oħrajn, mhux biex inqablu ma qegħdin ngħidu kif għex huwa. Nafu li dan għex f'appartament, mhux f'xi palazz, f'xi dar kbira. Kien isajjar lih innifsu, ma kellux il-koki miegħu. Kien bniedem illi ma kellux il-karozza tiegħu, ma kellux ix-xufier tiegħu, imma jivvjaġġa dejjem tal-linja bil-mezzi pubbliċi. Dan l-istil ta' ħajja ħafna sempliċi li kien iżommu ħafna qrib il-foqra. Jurina li l-umiltà twassalna biex inkunu l-iktar qrib nies li qegħdin ibatu fid-dinja. Jidher li anke din iċ-ċerta sempliċità dan il-Papa se jġib anke fil-ħajja tiegħu bħala Papa, hekk fil-mument li sar Papa ħareġ fil-galerija għal min hekk jifhem ftit, ninnotaw dal-Papa biddel ċerti affarijiet. Per esempio, il-Papa normalment fl-elezzjoni hemmhekk joħroġ bil-muzzetta l-ħamra, naraw dal-Papa ma libisix. Joħroġ bis-salib tad-deb, dal-Papa ma libsux, ġam is-salib sempliċi tiegħu li kellu bħala kardinal. Huma ġesti li jfissru ħafna meta pereżempju wara li rajnieh fil-Gallerija tal-Vatikan, sellem min-nies wara kellu l-karozza tiegħu bħala Papa, kellu limużin tistennih biex tieħdu lura u ma marx biha. Mar b'karozza, mar b'xarabank, flimkien mar kardinali l-oħrajn, fil-fatti anka rajna ritratti, il-Papa qiegħed f'xarabank flimkien mal kardinali l-oħra. Ġifieri l-istess meta mar Santa Maria Maggiore mużax il-karozza proprja tal-Papa, uża karozza oħra sempliċi għad disponibilità tal-Vatikan. Huma kollha ġesti illi jfissru ħafna. Dal-Papa qiegħed jgħallimna illi il-ġesti għandhom qawwa iktar mill-kliem. L-eżempju għandu qawwa iktar mill-kelma. Importanti naqbduh, ġifieri qed jippriedka mingħajr ħafna kliem. U hija ħaġa qawwija ħafna. Jippriedka mingħajr kliem il-qawwa tal-eżempju li għal darb'oħra hija ħafna wkoll spiritwalità Franġiskana. San Franġisk kien jgħidilna użaw pritkaw bl-eżempju u jekk hemm bżonn użaw il-kliem. Għal Franġisku tas-Sisi kulħadd kien predikatur, kulħadd. Għaliex il-predikazzjoni Franġisku kienet tibda bl-eżempju tal-ħajja u mbagħad tfur fuq il-kelma meta l-bniedem għandu bżonna. U naħseb din hija realtà li dal-Papa wkoll se jġibha fil-Knisja, naħseb li għandna nistennew minn dal-Papa sorpriżi jekk jibdel ċerti ġesti illi aħna imdorrijin narawhom fil-ħajja tal-Knisja. Ġesti iktar umli, iktar evanġeliċi, iktar li żommuna qrib in-nies f'ċerta faqar u sempliċità. Naraw anka f'dan il-Papa eżistiju mela dil-umiltà li toħroġ fit-talb anka fid-devozzjoni li Madonna, l-umiltà li toħroġ minn stil ta' ħajja sempliċi. Il-tielet aspett sabiħ dal-Papa hija l-imħabba tiegħu li l-foqra, imma b'mod mhux ta' paroli u jew b'mod ta' klixé, imma b'mod ta' konvinzjoni. Qabel ma sar Papa talab lin-nies meta mara l-konklavi nies tal-Arġentina li jekk isir jeleġuh, forsi kien qed ixomma ma nafx għaliex jingħad li meta Benedittu XVI sar Papa kien hemm ċans li dan isir Papa hu.
Fil-fatti allura jista' jkun li f'qalbu min jaf ħarsa xi ftit min jaf terġa' xtaqa' fuqi is-sitwazzjoni. Ma qallhom biex ma jiġux. U l-fatti anke issa li sar Papa permezz tan-Nunzju Apostoliku talab in-nies tad-Djoċesi tiegħu biex ma jmorrux jiċċelebraw Ruma, il-Vatikan, li hu sar Papa, imma minflok jagħtu flus lil foqra fil-pajjiż tiegħu. Anke dan huwa ġest sabiħ u nobbli immens SSTA. Hekk illi naħseb huwa bniedem li jħobb ħafna n-nies tiegħu. Però qed jgħidilhom ħobbu l-foqra iktar milli tiġu tiċċelebraw. L-għaqda fl-ispiritu hija ħafna ikbar. M'għandix dubju jiena li dal-Papa żgur imur jagħmel żjara fl-Arġentina, jiltaqa' mal-poplu tiegħu hemmhekk. U hija xi ħaġa eżisti sabiħa li dal-Papa qed jagħti lill-Knisja mhux paroli, imma qed jagħtiha ġesti konkreti. Aspetti ieħor eżisti sabiħ f'dal-Papa li qegħdin naraw hija l-predikazzjoni tiegħu. Dan il-Papa jekk wieħed ifittex il-website tiegħu meta qabel kien kardinal fid-Djoċesi ta' Buenos Aires l-Arġentina, ma kellux diskorsi miktuba. Ħafna mid-diskorsi tiegħu huma recordings li jkollhom jagħmlu transcription wara jiktbuhom. U dinna narawha li ġrat propju fl-ewwel qudiesa li huwa kellu mal-kardinali, normalment huma li importanti li ssir dakinhar. Ħafna drabi ssir bil-Latin miktuba kif normalment jagħmlu l-papit, però dana iddeċida li jipritka bil-wifqa u mhux bil-qiegħda. Iddeċida li jipritka bit-Taljan, mhux bil-Latin, iddeċida li jipritka b'mod sempliċi ħafna u melija qasira ta' 7 minuti u b'mod li mhux miktub. Jiġifieri jurina li huwa bniedem li għandu ċerta spontanjetà, ovvjament nimmaġini f'ċerti momenti se jkollu jikteb id-diskorsi għaliex il-diskorsi tal-papiet għandhom ċerta weight li konna bżonn anke nagħmlu referenza għalihom. Però anke tidher li fid-diskorsi tiegħu meta kien għadu kardinal kien jgħadda ħajja ħafna il-predikazzjoni tiegħu kellha applikazzjoni ħafna prattika. Jiġifieri l-kelma tal-Alla japplika fil-konkret ta' kif nistgħu ngħixuha fil-ħajja ta' kuljum. U anke din SSTA hija ħaġa sabiħa ħafna li għandu dan il-Papa. Dan il-Papa fid-Djoċesi tiegħu kien riformatur, aspett ieħor sabiħ dwaru, illi id-Djoċesi tiegħu fl-Arġentina ġeddida. F'mument li kienet issa ħatmut ġeddida billi tefas saċerdoti ħanuża kelma goffa, però li ntqalet barra mill-Knisja. Jiġifieri bagħthom ifittxu n-nies fit-toroq, bagħthom jiċċelebraw sagramenti fil-garaxxijiet fejn hemm in-nies jekk in-nies mhux qed tiġi, dal-Papa daħħal mentalità immorru aħna fejn in-nies mhumiex qegħdin jiġu. U anke dina hija ħaġa ħafna fil-qalb ta' Franġisku tas-Sisi li kien bniedem li kienu li marant in-nies, ma stenniex li n-nies tiġu l-Knisja. Ma speċjali meta biddel anke l-mod ġeografiku fejn kien jgħix, mar jgħix qalb il-lebrużi, inserixxa lilu nnifsu qalb il-foqra. U dan it-tiġdid għal-Papa Franġisku meta għamlu fid-Djoċesi tiegħu kien billi tefas saċerdoti jaħdmu qalb in-nies, però anke huwa stess kien imur jagħmilha. Fejn wieħed mar qalb il-morda blades, ħassilhom fejn seta' bissilhom saqajhom. Ġifieri kemm il-darba meta darba minnhom kien hemm accident magħruq qabel il-familjari fejn kien hemm dak l-accident biex ikun jista' jkun ta' supportu faraġġ għal persuni involuti. Jiġifieri kien jivvjaġġa b'tal-linja biex imur jħossib foqra huwa stess personalment. Dawn huma kollha SSTA riforma fih dan il-Knisja. Riforma li għal dan il-Papa mhix biss fuq livell ta' talim, għaliex dan il-Papa nafu li huwa ħafna sod fit-talim tal-Knisja. Ġifieri min jaħseb li dal-Papa se jibdel xi ħaġa mit-talim tal-Knisja, naħseb se jiżball għax dal-Papa huwa ħafna fidil għat-talim ta' Ġesu, għat-talim tal-Knisja. Jiġifieri uħud jaħsbu li l-Knisja għandha bżonn riforma billi tibdel it-talim tagħha biex jaċċetta kollox. Il-Knisja mistaqgħet tagħmilha, jekk tagħmilha nieħdu qata. Imma dal-Papa jibqa' fidil eżisti nafu. Però mhux bniedem illi jaqaf biss fuq it-talim, imma jfittex il-persuni. U propju dan huwa parti mit-teġdid li l-Knisja għandha bżonn anke fi żminijietna. It-talim ma nistgħux nibdluh, però l-persuni rridu nagħtu kasom. U tal-Papa jagħmilha ħafna fuq livell soċjali. Ovvjament ġej minn kuntest tal-Amerika Latina f'ċerta faqar, imma iwieġeb b'mod konkret għal bżonnijiet tan-nies. L-Papa jidher li anke fejn tidħol il-potenti tad-dinja, il-politiċi, il-gvernijiet m'għandux biża li jgħid dak li jemmen. Nafu li kien ħafna ippersegwitat
meta kien jiet f'pajjiżu għaliex waqaf id-dritt ċivili hekk imsejjaħ tal-unjoni bejn persuni li huma omosessuali bħala żwieġ jew l-adozzjoni ta' persuni minn koppji omosessuali. Xi ħaġa li l-Knisja fid-dawl tal-kelma tal-Alla u tal-im tagħha tara li mhijiex skont il-qalb tal-bniedem u kienu waqfilha. Waqfilha mhux f'sens ta' ġlied, f'sens li idawwal il-kuxjenza tal-poplu, mbagħad il-poplu jagħmel l-għażliet tiegħu bħal dejjem. Imma ġifieri il-bniedem li jaf jitkellem meta għandu jitkellem, però jiskot meta għandu jiskot. U din ukoll hija virtù tant importanti u qawwija eżisti fit-tmexxija tiegħu bħala papa. Bniedem li jaf anke jieħu deċiżjonijiet fid-deċiżjoni meta kellu bżonn jieħu deċiżjonijiet ħadhom u stikkja għalihom. Ġifieri nafu li anke l-Knisja tinħass bżonn anke fih dan il-Knisja, anke fih dan l-istrutturi tagħha. U hemm tama li dan il-Papa anke jieħu deċiżjonijiet li forsi hemm bżonn jittieħdu biex jibdel ċerta strutturi fih dan il-Knisja. Il-Papa eżistijaj, Papa Franġisku, waħda mill-affarijiet sbieħ li jridu nifqu nikkontemplaw ukoll kemm inna qegħdin narawh hija l-ewwel omilija li għamel fil-Kappella Sistina biex ngħidlek fl-għeluq uffiċjali tal-konklavi. Hemmhekk il-Papa eżisti jitkellem minn 3 aspetti fil-mixja tagħna. Li rridu nimxu bħala nsara, li rridu nibnu il-Knisja u rridu nistqarru lil Ġesu. Huma 3 aspetti li ħadhom mill-liturġija mill-qari tal-kelma li kienet qed tiġi liberata f'dik il-qudiesa. Imma illi il-Papa li jerġa' jinfasizzhom lilna, għalilna rridu nimxu bħalma Mosè mexa mingħajr dnub quddiem Alla, bħalma Abram mexa mingħajr dnub quddiem Alla. U għalilna jekk nifqu nimxu xi qualcosa che non va, hemm xi ħaġa li ħażina. Għaliex il-mixja nisranija il-Knisja qiegħda fi vjaġġ. U rridu nibqgħu mixjin akkosta kollox, ngħaddu minn xiex ngħaddu momenti ta' qlib, kif anke l-Knisja dejja minnu bħalissa. Ngħaddu momenti ta' kriżit, ngħaddu momenti ta' ferħu sbieħ, kif anke l-Knisja dejja minnu. Però rridu nibqgħu mixjin, ma nistgħux nifqu. L-ar mhux li tgħaddi minn momenti jibsa, l-ar huwa li tieqaf timxi fil-ħajja, li l-ħajja twaqqafha, li l-ħajja tieqaf għalik. Tal-Papa tgħidilna jew nkomplu l-vjaġġ tagħna, ma naqtawx qalbna, ngħaddu minn xiex ngħaddu. U appell qed jagħmlu għall-Knisja, ma nagħmluh anke l-ħajja personali tagħna, ma nifqux nimxu, hija vjaġġ. It-tieni ħaġa li l-Papa qal fl-ewwel omilija tiegħu il-bżonn li aħna rridu nibnu l-Knisja, aħna ġebel ħaj, il-kol kemm aħna ġebel ħaj. Kif qal anke fl-ewwel diskors tiegħu fil-Pjazza San Pietru, għal jew nagħmlu dan il-vjaġġ, nagħmlu din il-mixja jiena isqof u intom il-poplu. Vescovo e popolo, mixjer qed nagħmluha flimkien. Mela rridu nibnu anke l-Knisja, mela rridu nimxu flimkien, irridu nibnu l-Knisja flimkien. Il-Papa magħruf kemm anke kapaċi jaħdem f'tim mal-oħrajn. Il-bżonn li nimxu fl-imkien, naraw mill-bidu neddin, per eżempju, naħseb anka din hija storika li il-Papa bħala Sqof ta' Ruma meta der fil-Pjazza San Pietru qal jiena ħammexxi din fl-imkien mal-vigarju tiegħi. Ġifieri urja mill-ewwel dan it-team spirit li għandu jkun hemm anke fit-tmexxija ta' kollaborazzjoni fejn dan il-Knisja li isma' mhux għax il-Papa dan huwa kollox, ma għandu bżonn l-għajnuna kollha u jaċċetta li hemm bżonn l-għajnuna u jaħdem ma' ħadd ieħor. U di għandna bżonna wkoll eżisti, jridu nibnu l-Knisja mhux waħedna. Kulħadd għandu r-rol tiegħu, jekk inti l-isqof int l-isqof, jekk inti l-kappellan int il-kappellan, jekk int tkun reliġjuż int reliġjuż, jekk int saċerdot, like, miżewweġ. Kulħadd bil-rol tiegħu ma flimkien iridu nibnu l-Knisja. Eżisti. Il-bini u t-tiġdid tal-Knisja, dik li jassejħa ta' San Franġisk muru sow il-Knisja tiegħi, tissir f'kuntest ta' fraternità flimkien. U anke l-Papa Franġisku fl-ewwel diskors li għamel Pjazza San Pietru għamel di referenza biex ikun hawn dil-fraternità fid-dinja. Huwa messaġġ ħafna Franġiskano, ħafna Evanġeliku. Il-bżonn li nibnu fraternità fid-dinja, nibnu Knisja flimkien. U Knisja mibnija fi stil ta' fraternità jfisser mibnija fl-imħabba. Naraw mbagħad it-tielet aspett li jidilna fl-ewwel omilija tiegħu il-Papa fil-Kappella Sistina kien li rridu nagħtu xhieda ta' Ġesu. U hawnhekk għamel ħafna enfasi il-Papa. Illi rridu niġdu għal Ġesu aħna għal il-Knisja mhijiex NGO pjetuża biex toqgħod tagħmel atti ta' karità fihom infushom, imma kollox irid iwassal biex aħna nistqarru lil Kristu. U din hija l-evanġelizzazzjoni li qiegħda ħafna l-qalb
dan il-Papa. Illi darba minnhom għalina rridu nsibu mwetodi ġodda, morru aħna fit-toroq inxandru l-mulej Ġesu. Neħtlu aħna fej n-nismu miex jiġu. Dan il-bżonn jeżistijaj, rridu nistqarru l-Ġesu. Jissa l-moment fejn nimxu fl-imkien, nibnu knisja fl-imkien, nistqarru l-Ġesu fl-imkien. Inxandru l-Kristu lid-dinja. L-ajta tal-Papa Ġwanni Pawlu II meta sar Papa, iftħu qalbkom għal-Kristu. Hija wkoll biex ngħidu hekk b'xi mod l-ajta ta' dan il-Papa meta tgħidilna aħna jew nistqarru lill-Kristu din id-dinja. Propju messaġġ qawwi anke fis-sena ta' fidi biex ma nibżawx naħbu l-fidi tagħna ma nistqarruha b'ħafna mħabba qudiem l-oħrajn. Però Papa qal isma' dan irid isir bis-salib. Irridu nimxu fis-salib, irridu nibnu bis-salib u rridu nistqarru l-Ġesu msallab. Għal mingħajr is-salib tista' tkun papa għal Awdi, tista' tkun papa, tista' tkun kardinal, tista' tkun isqof, tista' tkun qassis mingħajr salib m'intix dixxiplu ta' Ġesu. U naħseb dal-Papa eżisti poġġina wkoll saqajna mal-art. Mingħajr is-salib ma nistgħux inkunu dixxipli tal-mulej Ġesu. Ġesu nnifsu għalinna erfa' salibek u ejja warajja. Franġisku tas-Sisi li jġor il-marki tal-pjagi ġewwa ġismu. Huwa simbolu ħaj ta' ġifieri ġġor is-salib ta' Ġesu fik fil-ħajja tiegħek, mhux biss il-pjagi viżibbli, imma li terfa' rida Alla li tidħol fiha anke meta din iġiblek dbatija, persekuzzjoni, ħabs. Lajjiet fuqek imma li tibqa' ġġor is-salib imħabba l-mulej Ġesu. Il-Papa eżisti jekk San Franġis tas-Sisi kien il-kurċifiss ta' San Damjan li qallu muru sow il-Knisja tiegħi, Papa Franġisku jgħidilna ma nistgħux insowu l-Knisja ta' Ġesu llum mingħajr is-salib. Qed jgħidilna ċar riforma fil-Knisja sseħħ bil-qawwa tas-salib. Jekk aħna nxandru Kristu msallab, jekk aħna ngħixu Kristu msallab, jekk aħna nimxu fi Kristu msallab, jekk aħna nibnu l-Knisja bi Kristu msallab. Eżistija jiena nħossna ħafna grat lejn il-mulej Ġesu li tagħna din il-grazzja kbira f'dan il-Papa. Dan il-Papa fil-motto tiegħu meta kien għadu kardinal u ħafna fil-qalba tal-ispiritwalità tiegħu nalaqbija hija l-ħnina. Narawha illi meta qabel sar kardinal għamlulu intervista darba, qalulu speċi ta' x'għandha bżonn il-Knisja, għallhom ħnina u qawwa apostolika. Meta mar Santa Maria Maggiore, hemmhekk kien hemm il-patrijiet li qarru, qabel ma tilqa' għallhom uru ħafna ħnina mal-midinbin fil-qrar, għax ħnina għandhom bżonn. Hekk eżistej qed jurina ċar xi ħadd diġà laqmu l-Papa tal-ħnina divina bħal Ġwanni Pawlu II, il-Papa tal-fqar u l-Papa tal-ħnina. U l-ħnina eżistej tkun risposta Alla quddiem soċjetà li qed tiċċedu. Alla l-bniedem iħobbu u jibqa' juri ħnina tiegħu. Hekk Alla nħallu dal-Papa u niħeġġeġ il kulħadd nkunu qribu. Qribu billi nsegwu fit-talb l-ewwel qabel kollox imma anke nsegwu t-talim tiegħu, nsegwu l-eżempji li qed jagħtina u naraw li dawn ma nħalluhomx fuqu bħala persuna imma nħalluhom jeħtlu fina l-koll għax il-Papa huwa il-vigarju ta' Ġesu. Huwa dak li qed waslinna lil Kristu llum, qed jurina llum kieku Ġesu kif jagħmel, qed jurina llum Ġesu x'irid minna mela jew nagħtu widem il-qalb ħalli nilqu b'mod ikbar fil-qalb u fi stili ta' ħajja l-impatt li l-Papa Franġisku qed iħalli eżistijaj fi żminijietna. Papa Franġisku magħruf meta kien kardinal li anke l-edewwa tiegħu huma miegħu. Għaliex bl-umiltà tiegħu u bl-imħabba l-fqir anke minnu kontrih ma jistax jikkritikah. U jurina eżistijaj x'inhija l-qawwa vera fid-dinja. L-umli għandhom il-qawwa bħalma kienet il-Madonna u ħares lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Jalla eżistej daw il-virtujiet kollha f'dan il-Papa eżistej niskopruhom aktar fi żmien li ġej u nħalluh jispirana biex ngħixu l-ħajja tagħna nisranija.